Għall-ewwel darba mill-1995 in-numru ta' nies jirreġistraw niżel għal taħt il-5,000. Fil-fatt l-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal Awwissu uriet kif il-persuni jirreġistraw għall-impjieg niżlu għal 4,914. Dan huwa l-inqas numru ta' nies jirreġistraw f'Awwissu mis-sena 1991. Meta wieħed iqabbel Awwissu ta' din is-sena ma' Awwissu tas-sena li għaddiet, isib li n-nies jirreġistraw naqsu b'1,800 persuna. Dan ifisser li kważi wieħed minn kull 4 persuni li kienu qiegħda s-sena li għaddiet issa sabu impjieg. B'hekk tul 12 xahar li għaddew kull jumejn 10 persuni qiegħda sabu impjieg. It-tnaqqis qawwi fil-qatt qed jinħass l-iktar fost iż-żgħażagħ. Fl-aħħar 12 xahar kien hemm kważi tnaqqis ta' 400 fin-numru ta' żgħażagħ bla xogħol. Fl-istess ħin kien hemm ukoll tnaqqis ta' kważi 540 persuna fin-nies jirreġistraw li għandhom età ta' 45 sena. Fis-stqarrija tal-Gvern kienu notat kif fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti 7,300 persuna kienu bla xogħol li kienet tfisser żieda ta' 950 persuna f'5 snin. Fl-istess ħin il-Gvern qal li hu impenjat li fix-xhur li ġejjin ikompli l-ġlieda kontra l-qatt biex iktar persuni jingħataw id-dinjità u l-opportunità li jtejbu l-għejxin tagħhom.